Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nerġgħu nilqgħu magħna għal podcast ieħor, llum għandna podcast interessanti ħafna. Għax tiġa tkellimna xi naqra żgħira l-bieraħ u ħadna naqra fil ta' fuq xi x'ħan nitkellmu. Illum magħna għandna l-Lara Zoppardi. Inselli għalih il-Kevin waqt li qed issemmi. Tafu l-Kevin? Ħabib tiegħi inselli għalih. Kevin tal-ġen. Bravo ħafna. Millux kanna podcast ta' minna satej u nofs naħseb. Kevin. Għandu naqas tejjer interessanti, bnidem interessanti ħafna. Ħafna. Lara, xtajdinna fuqek barra. Grazzi ta' dil-istedina. Jena nsegwi ftit, naqra kif inku qed ninserta u ngħid hemm suġġett illa wara fuq xi qed titkellmu u inħobb noqgħod nisma' ħafna suġġetti relatati ma' dak li titkellmu intom fil-fatt. U xħajrek għal biex issegwi l-paranormal? Min dejjem ta' le, min dejjem, meta kont tifla dejjem kont affaxxinata bl-affarijiet li huma paranormali. Ħanejlek huwa suġġett li naħseb xi mod jinteressa ftit il-kulħadd. Ikun hemm min naħseb illi joqgħod lura x'forsi jibża xi ftit, ikun hemm min forsi għal raġunijiet anki ta' reliġjon, forsi is-simboliku ta' kif naħseb il-kultura tagħna tal-lum jgħidulek li għax dawk ta' xjaten, pereżempju, allura nibżgħu naqra minnha kaf fejn tidħol kultura, u forsi oħrajn li jgħidu l-affarijiet idejquni u. Naħseb anke t-tabu. It-tabu, iva. Għax jien niftakar jien fi żmien meta kont għadni żgħir jien minn dejjem kont interessa ruħi ħafna, ġifieri u dejjem kont nirriċerka u naqra. Meta kont nitkellem ma' nies kont imbaxxi leħni. Għax tħossok qed tgħid affarijiet li mhux ħadd tiġi mill-quħ. Eżatt, tibda tara l-ħadd ieħor jibda jiddaxxi l-ostrina jgħid da affarijiet tal-imġienen jew affarijiet kif qatt inti ta' xjaten. Sfortunatament il-kultura Maltija u r-reliġjon. Mhux Maltija biss ta'. Le mhux Maltija biss. Jiena nsegwi ħafna dal-istazzjon Gaia. Bħalma u Netflix insomma għall-benefiċċju tat-telespettaturi. U l-istess, ġifieri meta qed jiddiskutu dawn il-ħafna affarijiet u tħossok tgħid ara vera mhux aħna biss, ġifieri bħala kultura Maltija, naħseb hija xi ħaġa globali, paranormali, naħseb illi hija xi ħaġa infinita meta qed titkellem fuq paranormal nafx aljeni, sħaħar. Psychic minnu spiritwali mod min għandu gift mod ieħor. Jien naf hawn min jagħmel kuntatt mal-ispirti hawn min jemmen li l-ispirti huma xjaten, m'għandekx idea ma' min qed tikkomunika. Jiena xorta nħobb naqra, nkun irid inkun naf. Lejn naħseb li l-bniedem għandu l-kurżità telbu. Jixtieq ikun jaf. Però sfortunatament hawn min ma jkunx irid jittepja fuqhom dawn l-affarijiet. Għax qiegħed komdu bin-knowledge li jafu dik il-box mentality. Illi jgħidlek jiena ma rridx nisma' iktar. Jien għandi fil-familja hekk ta' ġifieri jiena naħseb minn familja kollha naħseb jien l-unika wieħed illi ħriġt illi ninteressa ruħi f'da suġġett. Għax ma tistax ma tinteressax ruħek. Ma kollox huwa paranormal, anka jekk qed nitkellmu fuq il-livell Kristjan li aħna kollha nitkellem għalija trabbejt Roman Catholic u mbagħad iddeċidejt li neddevja ħafna iktar lejn il-Kristjaneżmu għax iktar ħassejtni I am resonating iktar mal-Kristjaneżmu. Taraħ il-paranormal il-ħin kollu. Nemmen fil-mirakli, per eżempju, nemmen bis-saħħa tat-talb, nemmen bis-saħħa tas-salmi. Studjajt il-Bibbja minn hemm beda kollox. All right. Studjajt il-Bibbja sew u isni bdejt nimfetaħ iktar biex nara naqax hemm barra. Il-Bibbja
Il-Bibja b'saħħitha ħafna, għax għandek ħafna messaġġi issa kif ħadd interpretaw għalik. Ovvjament. Però mbagħad naħseb li l-Bibja hemm ħafna misconceptions ukoll fuqha. Interpretazzjoni. Hemm ħafna interpretazzjonijiet. Tinsix li għaddit minn ħafna translations. Issa meta nitkellmu fuq. Jien nemmen li ħafna mitluf minnha wkoll, ġifieri ma waslux għandna. Ovvja, għax din staħbet spars l-emmolaw. Ġifieri da min jaf xemm nies. U s-saħħa tan-knowledge li naħseb li għandna bżonn ikunu nafu ma nkitbitx u ma ddiċ għandna. Dik it-teorija tiegħi. Le, jista' jkun ukoll. Dak kif qed ngħidu dawna instabu biċċiet l-emmolaw u mbagħad il-Knisja Kattolika qdithom ħanajtek ħallet barra ċertu kotba. Biex ikun hemm aktar kontroll fir-Roman Catholics. Hemm l-apokrafi. Xi ħaġa li l-Knisja Romana ddeċidiet li tajlek isma' da ma jaqbilx għal widnejna mela ħanwarbuhom di Book of Enoch pereżempju. Book of Enoch, aha. Fimt, ġifieri hemm kotbu oħrajn ġifieri. Tal-Madalena pereżempju. Li l-Knisja ddeċidiet li ma tinkludihx. Estra. Fimt? Ġifieri nitkellmu fuq pereżempju maġija, mirakli. Jekk maġija u mirakli mhux paranormal. Ekku. Miraklu paranormal fih innifsu, l-isem fih innifsu. Kellek xi esperjenzi? Eħe. Ħanajdlek, meta tkun għadek tifel u tkun tħobb taqra ħafna l-films dak din kont tifla waħdi. Ma kellix ħuti, il-mamma u l-papa kienu jaħdmu tnejn naturalment, kont inqatta ħafna ħin man nannit ukoll. Kon għadna bit-tejb dak iż-żmien jekk tdawar b'subajk, iddaħħal il-gażett, u jien nemmen ħafna li tfal minna ta' żgħar ikunu ħafna iktar miftuħin, hemm iktar purity, ikunu iktar puri tfal. U meta kont żgħira kont miftuħa ħafna iktar għal kreattività u ma kont inħoss qisni ma niddistingwix bejn ħolma u realtà. Pero jiena niftakar ħafna, niftakar nana laqtu, per eżempju, niftakar il-Miles, illum it-tifla tiegħi għandha sentej. U nibda niġi konxja, nibda ngħid it-tifla tiegħi meta kont l-età tagħha jien għadni niftakar, ġifieri l-memorja li ħantija issa ħatibqa' ġorrom ħajjitha kollha, jekk ħatibqa' tiftakar bħali. Però niftakarni feta daqshekk tenera, pereżempju, nara ħafna affarijiet. Issa nerġa' ngħidlek, din hija l-memorja ta' tifla ta' tenera li jista' jkun illum il-ġurnata mi vera xejn ma mill-memorja tiegħi qisek tibda tħares lura. Darba nistembaħ f'nofs ta' lejl. Kont edha fis-sodda kelli single bed insomma wieqfek bil-gwarderoba faċċata tiegħi u kif niftaħ għajnejja nara 4 xbijat bojot qishom anġli litteralment qishom anġli. Ftaħt għajnejja u ma ħassejtx biża', ħassejt element ta' sabiħa, xaġa sabiħa, spiritualità, u jien kont minn dejjem ta' minn tifla sissa għadni nitlob ħafna ġifieri, jien spirituali ħafna bħala persuna. Kontet il-laħwa kont għadni impressjonata ħafna bl-istorja, per eżempju, tal-tfal li kienet derritilhom il-Madonna, ma taf xejn dawn l-affarijiet, u aħna d-dar kellna niċċa bil-Madonna Allora kont ngħid jinderu li l-anġli, u qatt metta xini. U le ma nafx kemm kelli żmien naħseb kelli xi 5 snin, 6 snin, le, kont iktar qabel il-praċett però. Immaġinazzjoni ma nafx, ma niftakarni nara din iġbija, ġifieri. Illum il-ġurnata pereżempju li nsegwi ħafna Gaia, kont qed ngħidlek. U Starseeds, tkellimna naqra ftit fuq għajna u intu għetlini il-ħagġa tiegħi jien insegwi ħafna pereżempju fuq Starseeds u constellations oħrajn u nies oħrajn nemmen ħafna li hemm ħajja constellations oħrajn. Stax ikollew. Ekku. U snin il-bot ħafna minna insomma u kont qed naqra ħafna fuq daw il-Pleiadians, insomma, l-Orions u daw in-nies kollha. Meta rajt li tratta kif setaw jidru, daw rajtom. Li rajt inti ġifieri. U bħaz meta bdejt insegwi Gaia u bdejt naqra x'in-nies xraw kellhom daw il-viżjonijiet, istra il-laħwajt jidru f'sets ta' 3 and 4 ġifieri kif naħseb illi rajt jien. Għadni sissa m'għandix konferma u m'għandix validation tagħha din il-ħaġa, imma kelli din il-viżjoni meta kont. Per eżempju, din l-istorja li tissemmi hija storja komuni ħafna. Ħafna min-nies li esperjenzaw xi ħaġa bħal tiegħek bħalma esperjenzajt inti
jinterpretom kif qed tajt inti, ġifieri inti interpretajta bħala angelic beings. Inti hekk interpretajta. Issa, kieku kellek titkellem ma' xi ħadd ieħor, jaf jgħidlek pereżempju jista' jkun kienet xi forma ta' alien abduction. U lilek derlek b'dak il-mod. Well, they are aliens. Jiena dik it-teorija tiegħi illi aħna meta nitkellmu fuq aliens, aħna nitkellmu fuq xi ħaġa fiżika. Sewwa xi ħadd paridej, parsaqaj bħal tiegħi. U dawn huma fiżiċi jitraveljaw b'xi ħanajdula hekk maċin illi jiġu minn dinja oħra għal tagħna. Ma jista' jkunu daw li hemm fenomenu stramp li aħna ovvjament ma nistgħux niddeċifraw ħallu moħħna huwa constrained b'din it-three-dimensional world li ngħixu fiha. Li qed ngħixu fiha. Aħna we are in a 3D world. Allura jista' jkun li hemm entitajiet oħra, ma nħobbx nuża l-kelma jgħixu, imma hemm entitajiet oħra li jeżistu. There's no time and space. Proset. Illi dawn jimmanifestaw lilna bil-mod kif aħna ħanarfuhom. Is-sinti jekk qed tgħid kellek 5, 6. Ovvjament 5, 6 min jaf kemm smajt stejjer ta' Anġli, min jaf u diskont mur nimmaġina. Film, mużew. Il-biraħ meta tkellimna fuq it-telefon semmejt lil fairies. Mhux ħanitħabik, jiena nemmen bil-fairies, jiena nemmen bin-gnomes, jien nemmen b'kollox. Tajli fl-huma sens nemmen b'kollox. Għax jiena nemmen li l-bniedem jipproġetta ġo moħħu affarijiet li huma familjari għalih. Jekk hemm entità oħra li tikkomunika miegħek, hija tikkomunika miegħek b'mod kif inti ħatarafha. Ekku. Da, meta nistudjaw ancient civilizations, per eżempju, u inti tibda tara, ipinġulek naf forma ta' asfur, forma ta' anġlu, persuna li qatt mara ta' aeroplan, per eżempju. Mhux ħatara fl-aeroplan. Ma taf mhux ħatiktibek aeroplan, mhux ħatpinġilek aeroplan. Ekku. L-unika ħaġa li ttir dak iż-żmien kien asfur. Ħatpinġilek. Jekk rat entità paridej parsaqaj, ħatpinġilek bniedem bil-ġwienaħ. U għalhekk l-anġli mpinġuhom bil-ġwienaħ, nies bil-ġwienaħ. Ġifieri dik hija xi ħaġa li jista' jkun inti forsi kont pre-programmed. U inti derlek xi ħaġa mhux qed niddiskuti, mhux qed ngħid li inti ma rajt xejn jew ħlomt, jista' jkun rajt xi ħaġa, ma dik xi ħaġa li rajt inti moħħok interpretaħħa jew inkella inti huma derulek b'dik il-forma. X'inhi hija dik tiegħek fuq fejn jidħlu aliens, issa la semmejna l-aliens? Naqra. Jiena naqra ħafna, nfittex ħafna. Nixtieq li darba kolli esperjenza. Qatt ma kellek esperjenza? Darba naf li kelli nerġa' ngħidlek ġifieri setat kienet immaġinazzjoni tejba split of a second daw fil-ġemb ta' jnejja hekk. Rajt xi ħaġa li dak il-ħin isħabbi qedtilhom naħseb rajt UFO. All right. Daw bija f'jemmet sewwa. Sfortunatament. Naħlef li rajta. Immaġinajta jista' jkun. Fil-familja qatt kien hemm xi ħadd illi. In-nanna. All right. B'sartu. Jiġifieri n-nanna kienet sensittiva. Ħanużaw il-kelma sensittiva. Ħafna. Nimmaġina min jaf kemm qaltlek stejjer. Kella esperjenzi anke meta kienet tifla ġifieri, għandha kienet għand il-nanna tagħha l-bużnuna tagħha konna nisimgħu l-istejjer tal-baba, tal-ħares, id-djar. Jiena niftakar in-nanna tiegħi tgħidli dawn affarijiet ħelwin illum insellem il-memorja tagħha volja nemmen l-ispiritu tagħha qiegħed miegħi kull imkien ta' ġifieri. Jiena nħobb nuża l-kelma spirit guide. U nemmen il-nanna tiegħi she's one of my spirit guides ġifieri. U tikkomunika miegħi ħafna bil-ħolm. Għal-inqas jiena kien nażel li nemmen u din xi ħaġa li nemmen fiha jiena vera nħossni tajba fiha. Mingħajr forsi ma nista' niġi ġudikata minn ħadd. Però nemmen li l-preżenza tagħha b'saħħitha. Pereżempju jekk taqla oġġett, in-nanna tiegħi kienet tgħidli pereżempju min tajjulek. Dak jista' jkollu ħafna enerġija negattiva fih. U dejjem kienet tgħidli pereżempju tu cleanse it jew inkanta pereżempju xi mużika jew tgħid talba fuqha pereżempju. U nanna kienet persuna li kienet spiritwali ħafna. Kienet sensittiva immensija. Kienet sensittiva qabli
omma, nanneta. Ma nafx ngħidlek. Għax, ovvjament teorija. Ekku. Xej provat, imma jgħidu li tinteret. Ġeneralment, meta inti bħalek jekk inti sensittiva, sinjal li ħadd tagħmel x'imkien. Darba, inti tkun open. Inti qajt ma' persuna u di tagħmel Akashic Records reading. U kont qed naqra ħafna fuq dawn l-Akashic Records insomma, u dan huwa suġġett naqra waħda li pereżempju dak li jkun jgħidlek imma inti kif tmur tagħmel Akashic Record reading jekk ma jaċċessawlek il-higher spirit tiegħek insomma. U di persuna jħabiba tiegħi jiġifieri u għettela nixtieq nagħmel Akashic Record reading. Tajta l-aċċess, meditajna flimkien. BQH, Beyond Quantum Healing. Ek jajtula. Għamilt hypnosis? Le, ma għamilx hypnosis, le, jena ġust konna għedin dej xurxin, għalaqtajnija u tkelmet l-spiritu tijaj. All right. Ma kienem xej partikolari, we just meditated, għamilna meditation fil-imkien, u fil-meditation we grounded ourselves, ġifiri immaġinajt li r-roots ħirġin minn ġofija u għet nżom grounding. U minn ma taf l-istoria fuq nanna tijaj, per eżempju, għalt li dejjem konna fl-imkien minn reincarnation għal-oħra. Minn reincarnation għal-oħra. Iri dettajt li jena suppost kelli nkun it-tifla taħħa, ġifri twilit flok kommi, u twilit through my mother biex nkun maħħa. Li ġara u li ma li twilit jena mant il-mama tijaj, jena naġiet immedjatament, ħadet li, ħadet il-baby, u għattajt ħafna żmien minn ħajti man nanna tijaj. Appart il-mami u l-papa tijaj, naturalment, pero I'm very drawn to my nanna. Issa li telqet, per eżempju, qed nħoss iktar il-preżenza taħu. Jekk ngħidilha per eżempju nrid sinjal tiuli. Tiulek. Kredibbli. U jemnuhom dawn l-affarijiet. Il-ħbib tiegħi li jkunu mija jgħiduli ma' ħaġa tal-aġi. Per eżempju Milux kellna event kbira ħafna. Kien hemm kompetizzjoni insomma. Kont qed nieħu sehem fiha dil-kompetizzjonijiet. U l-nili raġel tiegħetlu ma marru xejta. Dejquni għabdun ħafna anzjetà dawn il-kompetizzjonijiet ma niflaħx għalihom. Għalli wejja ħammarru għalli. Tlu marriċ, għalli u inti kemm inti spoil porti dejja, vera, dejja, ma nħosni xtajban. U morna għal dil kompetizzjoni u ħana uħirġin mid-dar insomma bil-libsa ek u jien taqarixa. Eżat fujek, kara. Teħel maċari ek, kara. Tinżilli mal-libsa u taqa mal-art. U għatrixa. Sinjal. Ma ġbartix dak il-ħin, għax dak il-ħinet u li ħanajtilni li l-waqatriċa xandi sinjal mantinna jgħidli ħuj, nil ma tanċem għadu l-affarijiet. Imma speċi jgħidli bis-serja dajja u dak il-ħin ħassejtni stupida nitkellem. Morna l-event, irbaħt, mort l-ura d-dar u fissatejta fil-ħodda tinfittex ir-rixa bit-torċa mlet ix-xita men. U ma sibtiex ir-rixa? Għamletix, il-bib ta' barra tijaj ijataw u jina rixa waqt fuq iftit forsi 5 passi l-fuq, għamlet ix-xita. U din l-istess rixa li ftakart li kienet sewda bil-ftit abjat on the tip. Kienet partikolari ħafna xanda ħafna abjat on one side u għanda jisu linja zaħira abjat fuq dinna. Kienet partikolari li tiftakru il-design taħħa. Għamlet ix-xita u teħeleżat del-gandotta u dim il-bib ta' d-dar tijaj u nsib ir-rixa tistennini. Għed edha u d-dimi fissatejta fil-għodda tinfittixa bix-xita weħlet. So she wanted me to have it. U rixa zamejta ġifiri edha għandi djarju apposta fejn nżom ħafna memori u zamejta emmek. Ma daw l-affarijiet jiġru. Ġifiri, anke per eżempju repeated numbers. Ejwa daw l-angel numbers nħob ngħidilhom jiena. U tifittex ta' biex nara xifissru. Għat per eżempju fil-passat kont tara 11-11? Jien dejjem, ejwa 11-11, 17-17, il-5s. L-iktar li nara l-1s, kif għattajt inti 11-11. Alright. L-iktar wieħed għax teorija tajlek li l-ewwel ma tibda tara inti biex l-univers jurik li qed jieħu ħsiebek tibda tara l-wannijiet, a series of ones. There is someone protecting you. You're on the right path. You're on the right path. Għax imbagħad ovvjament jgħidu ovvjament dajja kollu teoriji. Li jekk pereżempju tara 777 success, 444, 888. Fim daw kollha jfissru xi ħaġa. Jiena kan numerology ġobni ħafna. Jiena pereżempju meta nintaqa' anke sħabi partikolari jekk ngħid not nismijiet tagħhom hekk litri data li twildu bihom, mbagħad noqgħod nara l-personal psychology tagħhom. Jien għandi storja partikolari fejn tidħol numri.
Jien meta kont iżgħar, l-lum m'għadniex, l-lum ma nħobbux il-futbol. Meta kont iżgħar kont fissat fil-Juventus. U darba minnhom kienu għalqu mit-sena l-Juventus u kienu għamlu Juvecentus għal mit-sena. U dan iftakar morna jiena u l-kunjatu tiegħi kien hemm l-event tal-klabb. U aħna u deħlin kien hemm persuna fil-bib u qed biħ xi biljetti kont terba' ħarloġġ bl-arma tal-Juventus. U kunjatu ġiex numri, jiena ħaġġiex numri. U marbaħniex. U kunjatu peress li kien iffissat għax kien hemm l-arma tal-Juventus fuq wara, rrid iżomm il-biljetti. U jiena għatlu ma ħanżommhom il-biljetti. U da, żammejthom kif qatt inti ġifieri kelli mhux dajjeri, kelli ġurnal, kont tfal imbarazz ġo fih. U għadda żmien u ġie fidi ktieb tan-numeroloġija. U per eżempju, ma niftakarx, imma minn għalija 56-32 minn għalija. U jgħidlek li taqbad ismek kun jomok u taqbad il-numri. Da kun jagħtu tiegħi kien marant fortune teller. U kienet qaltlu għandek ġiex numri inti, qaltlu tilabhom lottu. Qaltlu jfissru ħafna lik. Alla iwa l-fortune teller insomma u sirna nafu li kien jilab dawn il-ġiex numri tal-biljetti. Darba minnhom qegħdin għandhom u għand il-kunjata jien batt dal-ktieb qed naqra s-soltu kun qed jara l-futbol. U niftakar għattela l-mara jien kun joma ta' xebba. Għattela ħanaqbad għattela ħanamel ismek. Jien daw il-numri ta' kunjatu ma konċ naf xilab. U bat tisimgħu kun joma xebba. U jkunu l-ġiex numri li kien jilab il-kunjatu. Il-listring. Kif semmajtomlu, kif għattomlu l-kunjatu, għam minn fuq il-potruna jiġri. U mbagħad għalli dik il-fortune teller kienet qaltlu dawk il-ġiex numri fissru ħafna lik. Dik kienet tajli kombinazzjoni, għarajt, qatt ma telawlu n-numri, ma kellhom jitilgħu ġifieri minn ġodan il-ktieb jiena nagħmlu din is-somma. Eżatt. U niftakar kienet xi ħaġa ġifieri li ma tispjegaħiex. Paranormali. Minn daw in-numri kollha. Ma nsejħilhomx paranormali, jien ġast insejħilhom. Jiena ħanejlek Lara, jiena nemmen fil-paranormali, ġi naf li hemm xi ħaġa. Qas ngħidlek nuża l-kelma nemmen, naf. Naf li hemm xi ħaġa, però jiena ma nħobbx intiha ismijiet, ma nħobbx nassoċjaħħa ma' labels u dawn l-affarijiet, għax jiena nibda ngħid. Jista' jkun hemm fenomenu wieħed illi jimmanifesta ruħu b'ħafna modi differenti. Jiena nagħmel anke pereżempju intuition, di li pereżempju qisu xi ħaġa ġo fik tafżak li jista' jiġri xi ħaġa jew taħseb xi ħadd imbagħad iċempillek, pereżempju. Daw mhux xi ħaġa, eżatt, kombinazzjonijiet. Le. Synchronicities. Taf xi ġifieri inti l-kelma, inti taf xi jgħidu fuq synchronicity hu. Synchronicity is God's way to remain anonymous. Ġifieri biex lilek jurik illi isma' jiena naf bik. Jiena qed nieħu ħsiebek, issa hawn min jgħidlu Alla, hawn min jgħidlu xi ħaġa oħra, what's in a name, bħalma ngħid is-soltu jien. Hija hemm xi ħaġa. Ngħidu hemm xi ħaġa intelligenti. Kważi llum il-ġurnata forsi li naħdem ħajtek fl-IT. Kultant kważi ngħid l-univers huwa kompjuter kbir. U dan huwa programm. U kemm jiena u kemm inti jew riqdin x'imkien u qegħdin noħolmu u forsi xi darba tinqumu. U din hija jew simulazzjoni jew għax kont ħansaqsik fuq xi ħaġa oħra. Bħal dak il-film ta' Jim Carrey, x'ismu? All right. Għajdilna Mirko. Truman Show. Jagħmel ħafna sens dak il-film. The Truman Show. Immens. Per eżempju, rrid tinsaqsik fuq xi ħaġa oħra x'issa qed titkellem fuq dawn l-affarijiet. The law of attraction. Il-laħwa. Titkellem. Isma' din imsemmija kull imkien anke fuq il-Bibja, ġifri inti it's all about attracting positivity or generating good vibes and good energy. Everything is energy. Fl-aħħar kif inħares energy. Energy. Kollox, dal-mikrofon kollox. Kollox. Ġu l-enerġija tiegħu aħna dan qed inħossuh plastik imma in a 3-dimensional world imma.
Imma kieku kellek taraħna atomic level. Eżatt. Hemm spazju bejletim, so min jaf xem in between u jinnaf. Ġifieri, the law of attraction, għax milux rekordjajna anki jiena u Mirko podcast tiegħi d-darba, jiena u Mirko ma jidirx is-soltu. Nisimgħu. Truman Show. Bdejt ngħid fuqha ġifieri għax inti meta titkellem inti qed tuża il-sound waves. Qed insegwi, sorry waqftek, Rewired, Dr. Joe Dispenza. Dispenza, għanduk tip tal-ġendak. Kemm hu tajjeb. U jitkellem ħafna fuq l-importanza tal-meditation. Il-vibrations tal-ħsibijiet tagħna kif qed titkellem inti, sound vibration. Isma' ma nitkellmux pereżempju għax jiena ġejja mid-sezzjoni tal-health fuq healing vibrations, sound waves, healing. Sound healing. Għal xiex ma nitkellmux fuqhom. Kemm hemm vantaġġi li nistgħu even on an oncology level. Ħanajlek għalfejn ma nitkellmux. Għax m'hemmx biżejjed riċerka jista' jkun. Le, mhux m'hemmx biżejjed riċerka, għax m'hemmx flus. Għax m'hemmx flus. Għax l-istess sit li qed fejqek hija l-istess sit li qed teqirdek. Id-dinja hekk taħdem. Għax m'hemmx flus. Id-dinja min jippredka l-paċi tibih l-armi. Min qed ibelek il-vaccines se timardek. Id-dinja hekk. Id-dinja business. Business. Sawa. Xtrajt set tuning forks melux. Inti għalfejn il-karozzi ma jagħmluhomx bis-sensors tal-lum illi hawn illi ma jaħbtu qatt. Taħseb li ma jistgħux isiru imma l-kumpaniji tal-karozzi jaqbillhom il-karozzi ma jaħbtux. Għandek raġun, veru. Fimt? Inti daw l-affarijiet daw kollha you have to think deep fuq dawn l-affarijiet. Mela smani narawha anke fuq Instagram pereżempju min jiġi attakkat anke min joħroġ kontra xi vaċċini pereżempju. Mhux hekk. Jalqulek ħalqek mill-ewwel. Issa pereżempju, taf illi għadni kemm ġejt mill-Ingilterra. Tmur tixtri pakkett ħols, pakkett chewing gum, card, kollox card. Mela. Tellajt 200 euro sterlina miegħi ma kemm jiġu. Spiċċajna ġejna lura bihom jiena u l-mara, ġifieri kull ma użajna forsi darba minnhom naf li tajt il-fuel, komplement kollox cards. Mela. Issa, x'jiġri jekk niġu digital currency aħna fid-dinja? Ġara ġimgħa ilu Spanja, Franza, inqata' d-dawl, ma nafx kemm damu, la tista' tixtri. Ġimgħa l-oħra. Tista' tagħmel xejn. Ma nafx meta qed jiġi X'inti għandek physical currency ma tistax partata. Inti tfelek il-computer bla dawl ta' ħej, x'ha tagħmel? Smart this, smart that, kollu smart illum. In-nies biss mhu smart illum. Ekku. Għax hekk ġejna, kulħadd hemm full-mobile. U blejja iktar tavvanza naturalment. Għax il-bniedem dik li jagħmel, il-bniedem flok jivvinta xi ħaġa għal progress. Jivvinta xi ħaġa ma jużaħħa ħażin. Ekku. Meta titkellem fuq sound healing, li jiena nemmen biha ta' ġifieri. Qed infittex ħafna bħalissa d-dejja ġifieri batni f'dak l-istadju li qed nagħmel ħafna riċerka fuqha. Nemmen li s-sound, aħna meta nitkellmu, we are producing frequency and waves. Sewa. Xi ħaġa qed tismana, xi ħaġa it-ripple effect. Ma nafx hekk issegwix il-Jim Carrey. Jim Carrey segwih? Le. Qatt ma segwejtu l-Jim Carrey. Fuq dawn l-affarijiet? Jim Carrey jitkellem ħafna fuq dawn l-affarijiet. Jim Carrey aħna llum nafuh comedian. Imma Jim Carrey meta tisimgħu jitkellem u jgħidlek illi I am the proof of the law of attraction għax jgħid storja tal-rota ma nafx qatt smajta. Qatt ma smajta? Aqsama ma ngħidilna. Mela da meta kien għadu żgħir kien jara sħabu kulħadd bir-rota. U dan għaxtaq chopper bil-banana seat jgħidu. U ta' kien qiegħed fil-klassi tal-iskola u bdew jalmu l-religion. U bdew jgħidulhom illi jekk titolbu taqla bħal speċi taqla grazzi talb. U da għal bulida għal-issa mur id-dar għallu nitlob u kiteb fuq karta illi jitlob li jkollu u kitibha dettaljata rota, chopper, bil-banana seat, da dettalji kollha. Sieħbu marħabiljet u kiteb isem Jim Carrey minn flok ismu. U tafaħħa fir-refil. L-għada isib rota qoddim il-bib. Daqqetlu għampina u kif xtaqeżat bil-specifications kollu. Kollu, bil-banana seat. Eżatt, kif id-deskrivijaw. Ġifiri. Ma kien is-sinkronizzat anki mal-enerġija, ġifiri, tefa' ħafna ħsieb fuqha, foka ħafna fuqha. Għax inti
Għax ma tix taħseb fil-ħażin biex jekk taħseb fil-ħażin tatratta l-ħażin. The law of attraction taħdem both ways. Jekk inti taħseb fil-ħażin, il-ħażin ħad attraktih lejk. Għax għandna dan is-sejjing hawn mal taħseb fil-ħażin taħalli teb ma jonqos. Dik tmur vera tmur kontra, vera tmur kontra l-law of attraction dik. Qatt ma qbilt magħha dik jien. Pereżempju jiena naf nies tantu ma negattivi u kemm qaseret ngħidha għax ma nħobbx ngħidha ma hu min jgħidlek kemm jien kemm jien jew inkella knowing my luck, kost ma nistax għalija dik il-kelma knowing my luck. Jew ngħidlu minti mhux iġibhom diġà qiegħed you're setting the tone, eżatt. That's conditioning. Ekku. You are attracting not what you want, what you are. 100%, qed tagħmlek hekk diġà bil-maġrat. Dana bħalma pereżempju bħal Bibja stess, ġifieri meta inti qed titlob għal xi ħaġa diġà turi gratitude imma grazzi ta' dak li jien jew dak li u gratification hija importanti ħafna. Ħafna, li inti tqum filgħodu tirringrazzja whatever tgħidlu li tridek titgħidlu Alla jgħidlu lil Alla mhux problema. Tirringrazzja li talliqhom totak ġurnata ġdejda u għaw minn Ekku. Li jinti f'saħtek. Isma' nimbagħad nitkellmu fuq nies li hemm ħafna nies li huma qasej pereżempju. L-atej jemmnu fil-paranormal? L-atej ma jemmnu f'xejn, naqshom infushom ma jemmnu. Ateju minnu nnifsu huwa reliġjon, għajlek fl-ma sens. Għax inti ateju tant jiddiżrigardja kollox li ma jħalli spazju laqqas għal dubju. Xaħat t-ġejjin li minna ħal-ħra. Ux. Li t-disregardja kollox, literalment, ġinti, jekk inti tajt l-inti għatiju, inti ma temmen bxej, literalment bxej ma temmen, mux fil-paranormal bis, kważi għas temmen li inti ħatarġa t-rinkarna, per eżempju, li inti t-spicċa. Għazek ġejna mitrab u mitrab ħana ġew marru. Ma ta' make sense. Energy can neither be created nor destroyed. Exactly. But it can change shape, it can be recycled. Process. State. Ekku. Ġveri, li għatew ma jemnux bxej ma jemnu. Strina. Ma naf il-ħat li jun, lekċu li naf il-ħat li għatew. U mandom reliġjon. Ġifiri li huma tant jemmnu, l-unika ħaġa li jemmnu hija li ma jemmnux. Fimta? Jemmnu li ma jemmnux. Ma jemmnu xejn, that's it. Diki. Interessanti. Ma naħseb jiena li l-paranormal ħafna mill-affarijiet li jiġru inspjegabbli. L-ewwel ma tittamel inti tittapplika dak li tissejjaħ Occam's razor. Occam's razor tajlek inti l-ewwel tara dak kollu illi jista' jkun possibbli. Jekk inti tiġi darek mal-ħajt imbagħad jekk inti tara xi ħaġa. Rajna spiritu ruħajlu li trid, imma ma nħobbx insejħolhom erwieħ. Hemmhekk inti rajt xi ħaġa li inti ma tistax tispjega. Ħadd ritrattu der xi ħaġa u inti kont taf li kont qiegħed waħdek. Ma nafx hekk qatt rajt affarijiet bħal daw, jiena rajt. Għandi tiegħi personali u rajt għadni kemm irċevejt xi ħaġa issa reċenti. Ejva. Li tispiċċa tħokk rasek Klara ta'. Ma pereżempju daw fejn jidħlu l-orbs jien għaxettika fuq għax nibda ngħid u ma dik traba. Orbs daw li jaraw fir-ritrattej. Ħanajlek Klara, orbs, kif għadt inti trab. Iva, umdita. Jekk inti jkollok il-lenti tal-kamera miftuħa. Alla ħares kull darba li tara ritratti jew eżatt, u noqogħdu taf kif ġifieri tkun naqra. Jiena nħossni sensittiva ħafna biex qed issemmi inti kamerat li ġieli ġratlek, jiena sensittiva ħafna fil-ħolm. Jien noħlom ħafna. U niftakru l-ħolm tiegħi. Propjament kulħadd joħlom. Inti tiftakar il-ħolm li toħlom. Jien niftakru. U anka jekk noħlom 3 ħolmiet differenti f'lejl, niftakarhom it-tlieta li huma. Bid-dettal kollha. U għandi babba tiegħi medium. Jiena mhijiex Maltija. Tgħix Malta. U nħobb nitkellem magħha fuq da suġġett, insomma, dejjem tagħmilli dejjem journal, iktibhom dawn l-affarijiet. Ħalli jekk hemm messaġġ li tixtieq jitwasal lilek jista' jitwasal lek tru l-ħolm. U bdejt nikteb kif qalt li
Pero darba ġrat li esperienza partikolari ħafna darba, jiġru li ta' daw ġifiri, u ġili ninsa ġuris kem edha unek nibda ninsijom. Imma bat jiġri għaf noħroġ minna u nejtara naqra l-kit qassemmejti l-udi. Għaxi ma nkunx ktibtom, ma nkunx ħat nota taħħom, imma sa' kem edha luċi da bħalissa qed niftakar f'dis dal-moment partikolari. Darba kont edha id-dar, riqda, insomma riqda f'nofstan u tafxinti. U waħda mill-ħol partikolari li kelli kienet illi edha fuq il-bejt tad-dar tal-mama u l-papa tiegħi birkirkara, qed nara li edha nittawalek mill-bejt tal-isfel u qed nara ħafna nar tiela u hemm is-siġar fejn toqgħod il-mama u qed nara n-nar viċin is-siġra u bdejt nippenikja, bdejt nipprova nitkellem ma tafx inti, tipprova vuċi ma tikx fil-ħolma. Ndur u nara l-papa tiegħi tiela ħdejja u l-papa qed jippenik bdejt nagħmlu ejja nċemplu pulizija. U di kienet parti mill-ħolma illi ħlomt, insomma. U l-għada fil-ħodu, jena u l-mami kolna appuntament ma 7:30 fil-ħodu, jgħet t-prepara l-programm u jena on my way għax-xol, u jkollna dik il-konverzazzjoni fi triq biex nasal għax-xol. U l-mami għat li ma dofx lejl kellna, għattila jena ħlomt vera ħolma stramba. Għattila u bqajtek, bqajt jisni għazġejt ftijaj il-lum, ħatt il-kaffè sejra xo ma ġejġ ftijaj, għattila għatli ħana, għatli fuq il-bejt għattajni, il-lejl si għatli għatni nkweton, zom għatni nċemplu l-polizija għaxna fjena. U għatna jgħidila, il-laħwa tara dal-lejl ħlom tili għeda fuq il-bejt tijak u għatnara n-nar. Għatli, ma femitnix li ħlomt li għeda fuq il-bejt tijak għatnara, għatli għawġabuwa fuq l-ħabarijiet diġa, għatli rajċaġa. Tala li għetna jgħidlek ħlomt li għedha fuq il-bejt tijak, għatli għamela, għatli għabdet karozza qoddimna, għadda ma realizzax li jena ħlomt l-istess ħolma li wara coming back and forth jenu għal-mami ħadda jgħidlek jenu, le għana jgħidlek jenu, sejrinek. Wasalna l-konklużjoni illi dak l-affarijiet anke l-klim speċifiċi li qalet ommi, li mhux nidħol fid-detta, klim speċifiċi li qalet ommi u li qal missieri jien kont preżenti magħhom u jien kont f'ġisem ommi l-ispirtu tiegħi mmar f'ġisem ommi f'dak il-mument partikolari. Sejjaħ remote viewing. Għadħalt fija remote viewing? Fittixt ħafna anka OBEs. Għad kellek OBEs? L-unika esperienza li kelli li qomtu rajt li nifsiri dawn ma nafx għaxiex naħseb bżajt warġajt ħalt l-ura. Normali. Bżajt, panikajt ħafna u dik ġrat li kemm il-darba. Irnexxilek timmanuvra, ġifieri timxi, ċaqlaq idejk jew tara idejk. Iwa, idejja rajta. Rajthom? Iva. Imma semta, xejktar. Alright. Jiena qasdik, jiena nimxi ma nimxix. Idejja ma naraħħomx, ma nara xejn. Jiena ara darba qomt minn fuq is-sodda dort lura u rajtni minn duda. U darba oħra qomt u qiegħda b'ġismi u I was very fluid and spacey u realizzajt li my body is in bed. All right. Ġi totalment differenti, mux as a spirit, jisni bodily qomt. Dik ma nistax nispjega. Sadat kienet sleep paralysis? Jista' jkun ukoll. Darba niftakar niriqda wkoll kelli kien hemm post fej konna minna żmien ngħixu fih, dal-post kien partikolari ħafna, konna semma ħafna ħsejjes ta' siġġiet jiċċaqalqu isfel, bibien jinstabtu ngħajjat, nistaqsi jekk hemm xi ħadd id-dar jew jekk ġew xej. U darba kont qiegħda rieqda fis-sodda u ma min kont rieqda qed nara shadow iswed miexi hekk. Di dar li kont toqgħod fiha? Di dar li konna fiha ftit żmien. All right. Darba rajt da shadow miexi hekk iswed, shadow figura ta' bniedem. U kif qed nitkellem mal-partner li kelli dak iż-żmien kellu l-ħeddiela, kellu sleep paralysis. U jiena kien dak il-perjodu fejn kont vera super effissata fuq il-bibja u poġġejt jidi fuqha fuq il-partner tiegħi. Għamilt jidi hekk, nħossis ħana I left to feel energy hekk. U qed ngħid talba u qed fisem Ġesu Kristu itlaq m'intix welcome ġo din id-dar. Dan il-bniedem huwa miksi bid-demm ta' Ġesu Kristu itlaq issa minnu fih. Xi ħaġa li nkun qodna rafna fuq il-bibja u daqshekk sparixxa u qam. Li kont qed noħlom dik ġrat.
Interessanti. U għatta esperienza xi ħaġa oħra f'dik id-dar imbagħad? Kien hemm affarijiet strambi fiha id-dar. Darba minnhom pereżempju kienu ċemplu li n-neighbors kienu qalu li hemm il-bejt miftuħ u kemm id-dawl mixaw flaxija. Tlaqt minn fejn kont mort u sibt il-bejt magħluq u d-dawl mitfih ħadd ma kien fih. Naħseb l-ispirtu kienu ħobbli. Kelli naqra affarijiet strambi fiha din id-dar. Ma then again, strambi sa ċertu punt għaliex l-unika ħaġa li rajt kien dak l-ispirtu, dak il-shadow. Dak il-shadow person. Dak il-shadow iswed. Dak il-shadow iswed. Fem, il-Ġappuniżi jagħmlu ħafna pereżempju bis-surej jgħidulhom. Surej huma spirti li jgħixu. Ħobx nużar kelma jgħixu. Li jettaċċjaw ruhom ma' buildings. Mal-postu. Ma jekk jaqal postu jerġa' jinbena tal-art jibqgħu l-ispirtu. Le, hemm min jgħidlek fil-kultura Ġappuniża jgħidlek li anki jimxi minn post għal ieħor. Jiġifieri hu jettaċċja vera ma' post. Issa hemm teoriji oħrajn illum il-ġurnata sirna ngħidulhom hitchhiker effect. Ma nafx hekk qatt smajt biha. Ma titħajrux tagħmlu programm televiżiv hekk li tittestjaw? Inti l-ewwel għat li ħaġa. U issa aħna mill-ek stedina mela. Inti għatli li tixtieq tara UFO. Illa kemm nixtieq. Mela. Jiena immexxi l-paġna kuntat UFO Malta. Qiegħda fiha dik. Alright. Konna flinti. Alright, qegħdin jiena u ieħor propjament. U norganizzaw darba fix-xahar dik li tissejjaħ CE5. Close Encounter of the Fifth Kind. Ma nafx qatt smajt biha. Insertajta, però ngħidlek qatt ma. Mela aħna mill-ek stedina. Alright. Aħna nagħmluha darba fix-xahar. Minn 6 darbiet li għamilni, 4 darbiet kienu very successful. Imma x'taraw? Per eżempju, l-aħħar waħda, sadi ma nafx hekk ħajħroġ wara jew qabel tiegħida, ma ngħidu ejja. Wara ma la nistgħu ngħidu. Okay, all right. Le, da bażikament 15 ilu għamilna CE5, konna grupp 24 ruħ, għamna l-protokoll kollu. Kien il-Bart, n-nies bdew jiddej u fl-aħħar. Imma tażlu xi ġurnata partikolari meta l-qamar u dawn l-affarijiet? Le, mhux essaċ. Ħanajlek kif naħdem. Mela jiena qiegħed fuq mailing list ta' CE5 internazzjonali. Okay. U ġeneralment jibgħatu minn ġimgħa qabel isma' ħassir CE5 it-tal-ġurnata. Issa. Norganizza nipprova close to that date. Ovvjament tkun jew il-ġimgħa jew is-sibt għax ħafna nies ġieli jagħmel sal-4 ta' filgħodu hemmhekk. U l-għada filgħodu mhux ħanqom għax-xogħol, ovvja. Xek. Allura x'jiġri? Nikkombinaħħa mal-Global CE5. Alright. U di bażikament xejn speċjali, ġifieri għax hawn min jaħseb li jgħidulek ma teħdux id-drogi jew hekk xejn. Għax kelli mistoqsija, kimmilux ma teħdu xi ħaġa, x'dna nieħdu. Kimmilux ġabbitilna waħda parteċipanta minn tagħna, ġabbitilna figolla, l-oħra ġabbilna il-daw l-wine gums ġifieri u liħor ġabbilna il-daw u l-croissants. Xi ħaġa tajba xi tnaqqar u ġifieri ma neħdu xejn. Da bażikament intafgħu f'ċirku, kull nies normali ta' daw ġifieri xejn speċjali. U nagħmlu meditation session. Okay. Indoqqu xi tones, namlu l-meditation, titfa l-intenzjoni, u mbagħad ovvjament namlu Skywatch. Issa, l-aħħar waħda ħanitkellem fuqha, għax issa nista' ngħidha x'peress li ħajħroġ wara. Da bażikament saru l-10 u asnaf, nofs il-lej u 10 kienu, u n-nies telqu kważi kollha spiċċajna 4 min-nies. U f'daqqa waħda nara ġdidwal fis-sema, ovvjament tara ġdidwal fis-sema tajt ajruplani. Qatt nistenna ftit, bat bdejna narawhom sewwa, xalt in-night vision kamera tiegħi, jiġifieri bat nirrekordja u kellna show. Kellna show letteralment, jiġifieri ħin minnhom partikolari għaddejt 11. Dawn orbs kbar, żgħar, il-kbar baqgħu hemmhekk, kienu 3, mbagħad intfit waħda, u mbagħad tara żgħar ġejjin minn warahom għaddejjin bi-speed. Kienet esperjenza għall-ewwel ma ċempilt il-Mirko, għax jiena Mirko huwa l-persuna li ma nċempilx il-Sajan, għax Sajan ħajjeċita ruħu u Sajan ħajjemmen għax jixtieq jemmen bħalma ovvjament nixtieq nemmen jien, u Mirko jiena jground jani naqra ngħid isma'. Tibgħatuhom il-Gaja daw il-filmati titkellmu. Jiena Gaja
Gaia ħanajlek, jena l-ewwel ħallejtek is-semmija, imma Gaia hemm ħafna misinformation fuqha. Alright. Ġifieri dik immexxija minn ċertu nies li jagħmlu għall-flus. Fimt ġi pereżempju Stephen Greer, Polaidas u daw tip ta' nies tipo kummerċjalizzat it-tajtin. Eżatt, kummerċjalizzawha. Daqshekk qed tarlawet apparti minn kollox ġieli jgħidu ċertu affarijiet li they're too outlandish għalija. Fimt? Jiena pereżempju meta noqogħdu nitkellmu naf li semmejt li inti l-Pleiadians u semmejt li r-Reptilians u hekk. Jiena il-fatt li inti qed ittihom isem u l-fatt li qed tajli minn fejn ġejjin jiena ngħid jien dawn l-affarijiet ma ħabx insemmihom. Ngħid ħadd m'għandu ċertezza ta' dawn l-affarijiet. Pereżempju hawn min jitkellem fuq il-Galactic Federation. Ġieli smajt biha żgur. Ekku. Jiena smajt nies ġifieri jitkellmu b'ċertezza li jgħidulek fejn qiegħda, jgħidulek x'qed jagħmlu għal xi jiġu intervistati fil-fatt. Jiena nibda ngħid imma dawn in-nies fejn jafu. Hawn jagħmel kuntatt pereżempju insegwi lil Sergeant Bashar, imma ovvjament dak channeling dak xi ħaġa differenti. Il-messaġġ sabiħ. Ħafna l-Bashar. Anki nsegwih. Sergeant Jerry Sargent. Jerry Sargent, qatt ma smaj bih da. Jerry Sargent jgħid li he has 2 iron figures u jagħmlu healing. Meta tibda tara l-filmati. Meta tibda tara l-filmati, isek qed tara ġifieri healing illi jagħmlu bħal tal-Christian healing u daw l-affarijiet daw is-service healers. Same thing. Timpressjona ruħek. Il-messaġġ huwa sabiħ tagħhom tifhimniex ħażin, jiġifieri. U ma jagħmilix. He's not healing these entities. True channeling. True channeling. Minix ħanaqta linja u ħanajt li ma nemminx bihom, għax ovvjament kif għatlek l-ewwel, m'hemm l-ebda prova tagħha di. Pereżempju Bashar jiena nsegwih ħafna, nsegwih għall-kurżità. Mhux għax ħankun onest miegħek, insegwih biex naqbdu f'gidba. Ġi qed nagħmilha straight, ġi bħala detective insegwih. Investigator. U battu f'ħafna affarijiet li ma jagħmlu sens. Pereżempju ġieli jgħid mod u mbagħad jikkontradixxi lilu nnifsu. Reċenti għamilha bil-biċċa xogħol tal-elezzjonijiet tal-Amerika. Fimt? Ġifieri hemm ċertu affarijiet. Bashar jitfalek prediction. U mbagħad jgħidlek li hija faċli għalija li tagħmilha dil ħaġa, jgħidlek ħajjiġri hekk. Imma mbagħad meta ma tiġrix, jgħidlek ma ġratx għax kien hemm intervent minn dik minn għand ieħor. I mean, all right, ma jien nista' nagħmellek il-predictions kollha, ma tnoqgħod inġiblek l-iskużi kollha tad-dinja biex jiena I prove myself. Illi jiena mhux għax jiena ħadd għax kien hemm intervent ta' xi ħadd ieħor. Tista' tiġi l-ħin kollu, jista' jkun hemm intervent il-ħin kollu. Pereżempju l-ewwel għadt li smajtek tajt il-kelma spiriti werwieħ. Għalik spiriti werwieħ x'inhuma? Meta nitkellmu fuq pereżempju ghost, il-kelma ghost, x'inhu għalik? Naf kif ħanweġbek għalli għaddi. Ghost. Ghost x'inhu għalli? Kemm tajba din mistoqsija ma Meta jmut xi ħadd jidhirlek? In many ways ta' jistemma l-kuntatt miegħek spiritu. Imma jiena pereżempju ma nafx kif inħares lejha, mela għandek 3-dimensional body, għandek the spirit and the soul. Taqbel miegħi hemmhekk. Mela għandek l-ispiritu li jagħti sens ta' karattru. Mbagħad tgħid li x'taħseb. Għandek 3-dimensional body ħajtlaq spiċċa. Għalek karozza kulmi. Baj. Għandek is-soul illi nemmen illi reincarnates. U għandek the spirit. Issa hawnhekk naqra kontradittorja l-ħaġa ma nafx kif ħanħares lejhom dawn it-tnejn. Kif ħajġu detached the spirit and the soul when there's a ghost. Or a paranormal entity around. Ma there's a character. There's something. Il-ruħ mhijiex konxja. Ġifieri it's not your consciousness, ir-ruħ hija just energy. Għax that's the spirit. Ekku, proset. Għax the spirit has consciousness. Għax it's extension of Lara kif inti llum. Imma x'jiġri jekk the soul reincarnates? X'jiġri mill-ispirtu?
All right. Għax dawn ovvjament teoriji, Ekku. Il-teorija tajlek illi meta bniedem jirrinkarna ruħu, ovvjament inti tiġi wiped out, il-memorja tiegħek tiġi wiped out. Sewwa, u inti tarġa' tingħaqad bħal enerġija kozmika u tarġa' titwieled x'imkien ieħor. Ma xik records and there's everything in the past. Sewwa, dak jġorru l-ispirtu. Dak iġorru l-ispirtu, l-ara ġorru. Mhux l-identità tal-ara. L-ara, l-Akashic Records, il-hard disk. Il-hard disk, nitkellmu fuq computers, sawa. Imma l-enerġija, l-kurrent li qed jippowerja dan il-computer dik hija r-ruħ. Dik hija teorija. Issa jiena li ma nistax naċċetta hija di. Illi mitxa ħadd u jidher. Ħajjidher bil-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ għandhom ir-ruħ? Żgur li le. Allura qatt ġietek f'moħħok pereżempju taħseb illi tajt illi dan il-fenomenu jekk hemm xi tip ta' entitajiet hemm barra illi huma aħna nħobbu nsejħulhom trickster naħseb. Tricksters, clowns, whatever. Fuq dal-podcast kemm il-darba tkellimna fuq għall-kelma trickster sewwa. Illi dan qed jurik xi ħaġa familjari lilek. Imma inti tista' tikklenzja biex ma jkollokx tricksters ukoll. All right. U jekk you're going to set the intention. Jekk inti you want to set the intention illi ma tridx tricksters. Ma fxina nemmen ħafna bil-cleansing, jiena mela ħin kollu. Le anke nemmen anke knisja temmen bil-cleansing u għalfejn jużaw il-inċens. Jiena empit kbira biex taxxa. Meta tkun empit u inti you're very kif tajt. Receptive. Very receptive. So cleansing for me is very important. Meditation for me is very important. Proset. Qed nitkellem fuq tricksters, xi ħaġa riċenti kwestjoni kelli battibek kbira. Għandi ħabiba tiegħi li tagħmel ħafna pendulums. U ħafna pendulum readings u x'tafil qodnu nitkellem qod nistaqsija hekk qod ngħidilha ma x'jiġri u x'jiġri u bdejna nitkellem fuq il-clowns. U bdejt nagħmilha ma jekk ikun hemm clown, how do you know that the information li qed li għandek hix verità jew le? Diki. Kif ħad tkun taf? Diki. Mela inti important medium, whatever, u dil-medium użat il-pendulum. Jew Ouija board, I don't know, any psychic powers illi nibsa naqminna dawn l-affarijiet nkun onesta. Imma insomma, it's another form of divination. U staqsejtax, kont kurjuża fuq għad il-ħaġa, u għatli it is very important, cleansing is very important. Cleansing and the ritual of setting the intention and apparently kif għatli dil-persuna tinduna li kun hemm trickster għax il-trickster jaqra l-informazzjoni li tisma' inti apparently correct me if I'm wrong dax għaltli trickster li ħajamillek ħajtik dak li inti daqja hemm kull però trickster apparently ma jistax iweġġak jaqbad miegħek hux vera. Ara, it-teorija ovvjament. Jinkik. Mux jinkik, le, il-trickster li jista' jagħmellek ikun jaf ċertu informazzjoni fuqek għax qiegħed hemmhekk. Għax dan għandi dan maġinanti qed tiġġieled ma minflok qed tiġġieled ma' bniedem fiżiku qed tiġġieled ma' xi ħaġa li inti mhux qed tara qedaw u aħna qasna fuq qedaw hawnhekk. Il-teorija ta' trickster hija din illi qed jismana x'aħna ngħidu jiena u inti issa. Ġie oħra ħajuża dal li qegħdin ngħidu jiena u inti biex jiġi għandi jimmanifesta ruħu b'tali mod qudiemi. U jiena ħajġi li ċertu kliem li użajna jiena u inti pereżempju, u jiena ngħid orrajt mela n-nannu ta' it-sejju ta' u inti tibda tassoċjaħ ma' xi ħadd illi huwa mejjed. Mentri inti fil-verità jaf ma jkunx ir-ruħ ta' dik il-persuna mejta, imma huwa dal-entità trickster li qed juża l xi ħadd li huwa mejjed qed jilbes maskla. Sewa lek pinġuhom bil-maskla. Biex ġalek taħseb illi inti. Għax kieku jien rrid nitħaq bik jiena. Jaħan nitħaq bik naqbad naf naħħek jalek il-kompjuter u nibatlek email mir-raġel tiegħek għal għandek. Ħalli inti ħatem minni. Illum x'jagħmlu l-hackers, illum jitfalek. Jien naf jagħmellek email b'xi ħanut partikolari. Minna li li huwa u inti. Jekk tiklikja fuq din il-link inti. Ħadd jieħu dan il-regal. Kun hemm xi miskin. Jafas il-buttuna u jibilgħu. Dak hija l-istess ħaġa li kulħadd ħajaqalihom dawn l-affarijiet. Trickster. Qatt pereżempju manifestawlek affarijiet fiżiċi solidi.
Per eżempju, għadsib ċaħġa li ma kienieċ hemm jew li kont lifta fil-passat u sibta? Iwa. Ħanajlek storja oħra. Tara dal-arloġġ. Dal-arloġġ kemm tani ħesil. Mela għandi ħabiba tiegħi li semmejtlek il-medium. U nitkellmu ħafna ġaħna ħabib insomma. Tgħidilejna ma noqgħodx indejjek fuq xogħol. Imma għandi problema għax għandi dal-arloġġ kien ilu nieqes żmien twil intefa' ġifieri ma baqax jidher fuq l-iPhone ta' is-search my Apple Watch. Għadda ħafna żmien. Literalment. Baħ. Ma baqax jidher iktar u d-dar lajt ta' kolloq lajt il-kabor. Naħliflek il-gwarderobba ta' fejn sibtu dan lajtu kollu sewwa u ma sibtix. Għattilhom li pjaċir għattila ma nafx nistaqsik mistoqsija stupida ma tlift l-arloġġ, wasal biex imur nixtri ieħor, mhux b'xej. Għattila ħammur nixtri ieħor, għattila qabel ma nixtri ieħor ikun ċerta għaxan it-tifla xridet biex qabdituli u rametuli daqs ta' silma sewwa, għax kollox bħalissa kollox ġolbin. U staqsejta u di batet li voice message kelli il-raġel ħdejja qed jisma' kollox. Iva, ħanejdlek fejjat. Itla fuq batet li fil-post partikolari, gwarderobba partikolari, semmit li xugaman partikolari, ftaħt il-xugaman, dak li nilqa li tipo tlajt fuq l-għatem. Ġatin hok rasin. Semmit li fabric drap partikolari li ma setax ma tmux daqsek fil-dettal. U sib l-arloġġ. U sibtu l-arloġġ. U sib l-arloġġ. Unwedek, ċerta minn dak li qed ngħidlek. Li fittixtu żgur. Li fittixtu ma kienx hemm. Vera, storja ta' Ija, nemlek. Kieku ngħidlek li jiena. Nibkiet, tilint biss serjetà għad li waqt li qed naraħ ċar. Kieku ngħidlek li jien għamilt sena, sentej, niġri barloġ bla batri u baqa' jaħdem. Yuri Geller. Yuri Geller. Yuri Geller, ħanajlek di. Mela, meta kon żgħir, dak iż-żmien kien hawn jiena ħafna kbar minnek, kien għandi 47. Dak iż-żmien kien hawn Mike Bongiorno, ma nafx hekk tiftakrux Mike Bongiorno, kien jagħmel telemike. U da dejjem kien jistieden il xi ħadd partikolari, darba minnhom kien stieden Yuri Geller jawweġ il-maref. Darba kien stieden il-daka u li jibla l-bozzot u jibla taf nsejġ ismu. Sejġ ismu. U darba stieden persuna partikolari, hypnotist. U dal-ewwel m'għamel beda jgħid il-kulħadd dan l-exercise tagħmluhx id-dar. U ġal in-nies ta' ġoddin il-sala insomma u ta' fejn kienu l-istudio jagħmlu idejhom hekk. Il-lokjaw. Niftakara din l-istorja. Iwa, niftakara. U da kien hemm min ovvjament min huwa Dictor Hypnosis hux vera kien. Dictor Hypnosis. Kien hemm ħafna lil lokjawlhom idejhom u kien hemm ħafna li għax mhux kulħadd jiġi hypnotized. Sewwa, mhux kulħadd huwa suġġett ta' hypnosis. U daqal għalissa ħanamlu logħba għan-nies tad-dar. U jiena ta' tifel li kont daw l-affarijiet kif għatlek Nikolom ma kontx nafx ħajjajt u qal jekk għandkom xi ħaġa ma taħdimx id-dar qal żommuha f'idejkom. Dak il-ħin tlaqt niġri gazda u mis-salott niftakar għall-kamra tiegħi kelli arloġġ insemmilek id-ditta bil-mudell b'kollox MBO Oyster. MBO Oyster hekk kien jismu. Antik kien biċċa ġifieri digital display daqshekk minn dawk 4 numri. 4 numri qasna kien xem is-sekondi, insejt dak iż-żmien. Kien tejju li missier meta kont żgħir. U daqbattu fidi, għax ma bdiex jaħdem li. U tlaqt niġri fis-salott u qal issa żommuh f'idejkom qal jien ħanajt ċertu kliem, msejġ kien qal 1, 2, 3 u iftħu jdejkom. Niftaħ idejja u dar l-arloġġ ma kienx qed jaħdem. U battu dar l-arloġġ jien ma ħadmitx dijien. U tfajtu kelli kaxxa ta' żraben daqshekk mimlija mbarazz u affarijiet inqaqad. Ħseb kulħadd kellu kaxxa ta' żraben mimlija bl-imbarazz. U għaddabta ġol kaxxun u għalaqt il-kaxxun. Lada fl-għodu nqom għall-iskola. U jismattik. U dak kien idoq, kien jagħmel ċajmir qiegħa.
Naħseb kien wieħed mill-arloġġi l-ewwel ftit dak iż-żmien tinsemmelek fl-80s li kienu jdoqqu. U daqgħu fil-għodu nisma' ting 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 ting. Għadda x'inhu dal-ħoss. Ta' waħdat dal-arloġġ. U niftaħ il-kaxxun u nsib dal-arloġġ 888888 insomma. Ejwa tad-digital. Issa jitlu buttuna u ġil-ħin. Irranġajtlu l-ħin jien ferħan ħantil l-iskola l-kulħadd tattilhom x'ġara x'ma ġarax, mort ngħid l-ommi u l-missieri u għamilt ma nafx kemm, ma mhux ngħidlek sena sentej, ma nafx taw kienu xhur. U lbis dal-arloġġ. Jgħaddi żmien u jarġa' jieqaf dal-arloġġ wara ħafna żmien. U jien missieri dak iż-żmien kien jaħdem fl-electronics, kien jaħdem ma' mill-er dak iż-żmien, jirranġa l-kamera, siġifieri u niftakru bit-tornavider U għatlu għatlu għamil pjaċir, għatlu bdil il-batri, għatlu t-dal-arloċ, jien għatlu għax waqafli. Missir għabat tornavit minn dawk l-irqa, għalli l-għara, għalli kif t-du jaħdem l-għalli bla batri. Għamilt ma nafx il-batri inti ħaddim bla batri. Jien meta kif waqafli, kont għajtu l-missieri biex jibdil il-batri, u naħseb għala l-batri biex jġiblu ħada mix-xogħol jew xi ħaġa, u jew nesa jew ma ġabili, insomma, tfajtu għadem sadattant? Jien insejt. Ġi dak għamilt żmien bla batri. Unbelievable. Ġi għara daqsxejn the power of the mind, kultant. Ekku. U kultant nibda ngħid ma vera kont qed naraħ jien l-arloġġ. Vera kont qed naraħ jaħdem jew. Max dak il-parti l-oħra ta' moħħok illi dejjem iddaħħallek id-dubju. Parti xettika, dawn huma. Issa, li kont qed ngħidlek l-ewwel, nagħmellek stedina. CA5. X'irid nipprepara li. Xejn. Siġġu. Siġġu, ġib siġġu mih u xi ħaġa warm. Ejja, insomma insomma xorta fil-ħaxija. U tmorru postijiet ġifieri remoti kif? Ejwa ta' pereżempju l-aħħar li għamilni għam iġra l-ferħa, l-imtaħleb. Ġeneralment, ovvjament bħalissa jkun hemm in-nies. Imma jekk nara xi ħaġa nibża nsuq waħdi lura. All right. Ġifieri jkollok tara jufo ektar tibża? Naħseb li wara nkun kawed. Ma nafx, naħseb li wara nibża kieku kelli nara xi ħaġa. Naħseb mhux ħadd taqbik ta'. Lura l-edda. Ma nafx għax l-kalkar irid insuqi. Imma qed tifhimni x'aġu magħna naħseb. Minix ħanet taqbik għax jiena l-ewwel esperjenza tiegħi 2007 minn dejjem xtaqt nara UFO, ovvjament dak iż-żmien. UFO dwal u hekk tara. Rajt orbien. Jiena qatt ma rajt xejn definit, ġifieri qatt ma rajt pereżempju ħajdula Shuttle. Il-flying saucer. Il-flying saucer ħajni meta kont żgħira dik kont rajt mill-ġenb. Probabbli immaġinajta ma probabbli immaġinajta ta' ġifieri m'iniex ċerta. All right. Ma ċerta li, ċerta li rajta fil-ġemp imma ma nafx jekk kienet xi. I associated it. Sissa jien naqqat 5 esperjenzi. Waħda minnhom naqra żgħira dubjuża. Imma 3 minnhom fis-CA5 li huma jien għalija huma UFOs u l-ewwel waħda tiegħi ta' 2007 dejjem orbs rajt. Qatt ma naf li rajt pereżempju xejn kif jispjegaw. Ma orbs ġifieri fis-sema? Ejja. Dawl qawwi. L-ewwel esperjenza kienet dawl qawwi kbir. Dawk huma il-UFOs, dawl qawwi. Again. Hekk jispjegawhom tanka pereżempju dawl alien abductions u daw isemmu ħafna dawl qawwi wkoll. Rajt ħafna intervisti anke ta' alien abductions, ġifieri kien hemm min qal illi għandhom kuntatt dirett magħhom, ġifieri qishom għandhom one-way ticket. Jikkuntattjawhom spiss, ikun hemm min sabu provi anki xjentifikament illi ħadulhom xi samples minn ġo fihom. U hemm min anki implants. Pereżempju hemm dokumentarju tajjeb ħafna. Kollok temmen illi they are living amongst us, illi hemm l-offspring tagħhom magħna. Li nista' nkun jien jew int pereżempju. Ara. Jiena ħanżom saqajja mal-art, sewwa. Però naħseb illi jew powerful people. People in power. Illi fostna naħseb illi fost il-bniedem hawn nies ta' ċertu influenza. Illi naħseb jiena jew għandhom lineage antika minn xi ancient civilizations illi
mux ħanajdilhom old souls, le ancient ġej minn bloodline ta' ancient civilizations. They are in power. They pull the strings. Jien naħseb il-lejwa. Issa, il-kelma offspring hemm ħafna teoriji fuqha. They came back. Hemm ħafna stejjer. Hemm ħafna anke stejjer ta' nies, ma nafx hekk tiftakarix ta' Linda Napolitano, Taljana. Ma qatt ma smajbija. Hemm ħafna minn dawn li pereżempju mara kienet pregnant bil-ċertifikat tat-tabib li kienet pregnant tmur tagħmel l-ultrasound li jaraw il-baby ġol l-ultrasound. U mbagħad all din tgħidilhom li ġiet abducted imorru u ma jsibu xejn. Inti għat li inti nirsu xek, jista' jkun kella xtajdila spontaneous miscarriage. Ma kieku joħroġ. F'sens jew daħlet l-isptar jekk jekraw il-baby titmur tneħħih l-isptar. Istraw ma jkunx hemm. Ija. U jisibu literalment the uterus empty. Kif taqbad tispjegahom dawk l-affarijiet? Irrajt ħafna intervisti pereżempju hemm min anki ħadulu sperm, ħadulu eggs. Samples anka mill-utru. Jien riċent iltqajt ma' persuna u Malta, ġiet waħda mis-CA5 tagħna ġiet darbtej fil-fatt. Mhijiex Maltija, hija Franċiża fil-verità. U bdiet tgħidilna li għandha anke scoop marks u warithomna. Issa tajli. Dallu nies qegħdin magħna ġifieri Malta. Ejja. Sejna u Malta qatt ma smajt stejjer ta' abductions għaw Malta, pero niftakar, pero ma nafx hekk ħanarġa' ngħidilek ma nafx hekk ħlomtiex. Niftakar darba kien hemm każ Kennedy Grove. Però meta fittixt, allura bekk isni qed ngħid jista' jkun immaġinajta jew ma nafx. Ma sibtiex, il-każ ma sibtuhom kien. Inti ġrili dik ġieli niftakar f'każ inkun ċert li ġara mbagħad ma nsibux. U għed minnu, per eżempju, okkupazzjoni qabel ma ġejtaw fit-tix kas partikolari, għetlek bih fuq il-telefon il-biraħ. L-istess kont edha riqda. Seta kelli dan li semmejt li inti, l-out of body? Mux out of body, vision, il-remote viewing. Seta kelli remote viewing, kont edha riqda qed noħlom illi kien ġara incident partikolari. Semmejti l-bira ħija. Qed noħlom ma kontx luċida, ma kontx fil-ħolma ma nafx li qed noħlom, qed ngħixha, kontx luċida. U f'dil-ħolma rajt incident isir u jiena paranoid li pereżempju nara incident ukoll fit-triq, nkun rid nieqaf biex nagħti l-ewwel għajnuna. L-istint tiegħek u l-istint tiegħi hekk nagħmel. U f'din ħolma partikolari qed nara persuna jaħbad bil-vettura tiegħu, mhux noqgħod nidħol fid-dettalji, rajt dal-persuna rajtu jitlef ħajtu. Fil-ħolma bħalma jiġri li ħafna drabi neħel mal-art ma nistax nimxi, ma nistax nwerżaq, ma nistax ngħajjad. U hemmhekk qisu ġieli nirrealizza li ngħid naħseb di ħolma mela għax ma sax niċċaqlaq. U nixtieq nasal f'punċi darba f'ħajti li niġi luċida fil-ħolmi madna qatt ma rnexxieli. Għandek trik. Ijwa. Inta laqal darek. Vera nagħmilha fil-ħolma? Inta laqal darek. U jekk tinta laqal darek tinduna li inti qed toħlom u tkompli għall-ħolma. Illa ma kontx nafa di. Lucid dreaming ijwa tista' tikkontrollaħ bik. Tintalaq lura tara minn tisaq taqal darek. Jaddi l-ħsieb ta' fil-ħolma. Kemm tajba din nagħmilha. Jaddi l-ħsieb f'nofs il-ħolma ngħid naħseb qiegħda noħlom, imma nkompliha. Jien naħseb Lara li inti tesperjenza ħafna. Spontaneous remote viewing. Immens, ħanajdlek kif spiċċat il-każ. Qed nara li spiritu ħireġ mill-ġisem u vera rajt ċar kristall li spiritu ħireġ mill-ġisem hekk qed nara dawl gold kien madoff. Brownish, goldish, qed nara xi ħaġa ħirġa jisu sħana, jiża fuq hekk ħireġ. U jien dak li bdejt ngħid fil-ħolma, u l-istint tagħni li bda nitlob għalih, bdejt nitlob għall-ispirtu tiegħu, għall-ruħu, u qomt l-istess mgerfxa. Ftit wara il-partner tiegħi, dak iż-żmien kien il-partner tiegħi, batli jużajtim fuq l-ħabarijiet.
li ġara incident eżatt fuq fejkel il-ħolma. Rajta s-sirment. Jien naħseb li mill-esperienza li semmejt li jisom għet inti jom isemmi remote viewing. Li remote viewing, mind you, mhix xi ħaġa li fantaxjenza ta' di l-lum il-ġurnata. CIA ħarġu illi dawn għandhom remote viewers, CIA. L-Amerika qed insegwi ħafna ġifieri kemm hemm nies qed jiġu trejnjati bħalissa biex jagħmlu remote viewing ma' CIA. U dan interessani da suġġeġin, bda nħossni bda ngħid jiena nħossni li ngħaddi minnhom dawn l-affarijiet. Jien naħseb anke l-fatt li inti nurse, naħseb anke il-ħajja inti għażilt. Jien mistejt ħafna nies qed imutu sewwa. Kelli ħafna kuntatt ma' ħafna nies fid-dbatija u nies jitilfu ħajjithom. Ġinti kont taħdem l-isptar? Mela. Nista' nsaqsik? X'mistoqsija tistaqsini. M'hemmx għalfejn tagħti dettalji. Imma qatt għax nisimgħu ovvjament ħafna. Rajt ħaġa sopranaturali. Jew smajt jew għandek xi stejjer relatati mal-isptar? Jekk tista' tgħidhom jekk ma tgħidx. Storja partikolari, pereżempju darba minnhom kellna pazjent f'nofs tal-lejl għalilna ma hawnhekk intom tiġu bit-tfal bil-lejl tħallu tfal jiġru. U mhux jien biss qed ngħidha ġifieri kien hemm dak kien sptar partikolari ġifieri u ħafna snin ilu kont għadni studenta. Jien ners 20 sena ta'. Issa bl-istudenta b'kollox insomma kemm xi ħadd insomma vera kbir qed nikber ħija qed nikber. Mhux kulħadd qed jikber. U niftakar tal-każ partikolari anke l-infermiera sħabi kollha qed jgħidu iva stra smajni għadi li kien jikkomplejnjaw u mhux pazjent wieħed. Dak il-pazjent partikolari li forsi għandu psychosis jew ħaxi mediċina, però pazjenti differenti fi ġranet differenti jgħidu li jaraw it-tfal jiġru jarawhom mhux jisimgħuhom ġifieri. Jarawhom u jisimgħuhom u jmorru jqajmuhom. L-aħwa. Di ġratinna f'sala partikolari. U f'sala partikolari. Għax smajt stejjera u kombinazzjoni l-ġimgħa l-oħra qalu l-istorja simili hekk. Ta' tfal? Mhux tfal, le, mhux tfal. Kien hemm ieħor pereżempju. Mara xieħa tidher fejn sodda. U mhux pazjent wieħed ra ġifieri. U jaraw l-istess persuna, l-pazjenti kollha jaraw l-istess persuna. Nistrina. Di kultant pereżempju noqgħod naħsibha anke, darba rajt dokumentarju u Malta darba kelli tabib jgħidili dil ħaġa. Fuq minnu skizofreniku, pereżempju, ikollok pazjenti li jkollhom psychosis kunu diagnosed in psychosis u is-pazjenti differenti jisemmu jgħidulek li jaraw l-istess ħaġa, pereżempju. Storja partikolari kienet dim esperjenza smajta kavallier differenti. Tnej minn nies differenti, it-tnej għandhom psychosis. Periodi differenti, tnej għandhom psychosis u tnej jisemmulek li raw l-istess persuna. L-istess ħaġa. Dik interessanti ħafna. Dik ħafna interessanti. So ma nafx hekk hemmx link diretta mas-saħħa mentali. Ara, jiena naħseb li aħna l-bniedem għandna dik li tissejjaħ il-pineal gland li aħna. Eżatt. So aħna naraw beyond the veil. Beyond the veil, sewa. Jekk inti qatt rajt fuq dimensions u daw l-affarijiet, aħna qegħdin constraint f'din id-dimensjoni u aħna ma nistgħux naraw pereżempju oltre. Imma kieku inti qed tgħix jew inti entità jew xi ħaġa illi inti qed tgħix fil-fifth, sixth dimension, inti tista' tarani lili, jien ma nistax nara lilek għax jiena qiegħed ġodan soħabsa ngħidulu hekk. Issa, jista' jkun li inti tittjunja bħal television, bħal meta għandek radio, titjuna fuq l-istess frekwenza u kun kapaċi tara xi ħaġa li ħaddor ma jistax jara. Bil-meditation naħseb tista' Joe Dispenza jitkellem ħafna fuq għadli qed tgħid inti. Jiena kelli ma titkun vera pure biex tasal għalija. Żgur kollok Kundalini jew jgħidu Kundalini Awakening. Jien pereżempju xi ħaġa li għaddejt minnha reċenti ċuċata ta' ġifieri mort tip ta' ritwal jgħidulu Tamaskal u dana konna grupp
konna qegħdin ġo ħadd, kien hemm ix-xaman qed tagħmel ovvjament iċ-ċerimonja, kien hemm 4 doors jgħidulhom iddaħħal heated stones, ġifieri titfal ilma fuqhom bil-kopala u bil-kopala huwa tip ta' kaktus. U jkun hemm din il-isa ngħidu hekk. Isma' mela herbalism mhuwiex suġġett interessanti. Tip ta' herb da. Ekku. Da bażikament konna qegħdin fid-dlam ċappa ġifieri dlam taqtaw b'sikkina. Kulħadd imdawwar hekk ġo din il-ħadd. Jiena faċċata tiegħi kien hemm tfajla. Ma bdejx nara ġifieri għax dlam ċappa. Imma meta ħriġna minn ġotta Maskal, ix-xaman li jaħbuba tiegħi ħafna, għalt li kif mort, għattela astja, għattela tafli, għattela bdejt nara daw il-blu, għattelaw, hawnhekk. Għattela ma kull darba li ndawwar rasi, beda jdur miegħi. Kif għattela daw il-blu għamiltela hekk, di għamlet l-waħdek, telqet tiġri, ġabet fajla. Messikana ma nafx kienet. Xkont tara l-ora taħħa? Le, jim bdejt nara. Xakra? Le, literalment isa qed tara tubu blu ma jiexalaw. Ma kull darba li bdejt indawwar rasi beda jdur miegħi. Jew ma stajtx nagħmel hekk jien inħares lejn rajtu. Literalment beda jdur ma rasi. Ma stajtx telħu. Le, ma stajtx nelħu. In my peripheral view jisu, baqa li hawn. Ġabet lil din it-tfajla qal tala xrajt inti. Dik kienet faċċata tiegħi ma nafx li kienet faċċata tiegħi, dlam ċappa. Għaltela jiena minn din naħa, għaltela bdejt nara daw blu. Faċċata tiegħi bħalek hekk. Minn naħa tiegħek in-naħa tagħha. U bdejt naraħaw. Rajtuh l-istess. Rajna xi ħaġa tajli kombinazzjoni. Orajt kombinazzjoni, kombinazzjoni tipo kienet xi ħaġa stramba li anki jibdiet tajt, bdejt inħared, bdejt nara isu daw l-blu, indawwar rasi u beda jimxi miegħi. Darba qed titkellem għad il-medium, mistess kellna konverzazzjoni u kienet għadha kif ġitni is-sazzija tiegħi dak iż-żmien. Dil-medium tara ħafna il-ħin kollu tarhom. Anka pereżempju meta kien hemm perjodu fejn kellha tidħol l-isptar, ġifieri she couldn't take it għax kienet tara ħafna. Qed li titek qiegħda ħdejk. U mill-peripheral hawnhekk nara sajjetta bajda. Strena. Għattilaw hawnhekk qiegħda, għax għat li she's next to you. Għattilaw qiegħda. Għat li għattila rajt id-dawn, bat bdejt nħossħana ma jdejja hekk. U għamiltek jiena hekk. Għat li she's touching your hand. Strena. Tila ħassejta. Dik reċenti ħafna ġratli. Għadni taħta. Le, dawn huma affarijiet interessanti għax ġalluk. Ħanajdu kif inhi, jekk tkun xettiku kważi għandlulek ċertu dubju. Fuq xettiċiżmu tiegħek. Li kulħadd psychic, just irridu ninfetħu. Ejjek u jinek nemmen ukoll ta'. Għalija, jekk inti tinfetaħ u temmen li hemm affarijiet madwarna li maħniex we're not allowing ourselves illi. To see them. Għaxġejna conditioned mis-soċjetà, mit-tabun. Jindili jettaj li jessinti di tazzija, jena għaddejt minna, reċenti forsi sena u nofsilu. Meta tommi, u dil-ħabba tija jinsomma li hija medium. Ovvjament kienet taf li meta tommi. Jien jisim Nikit, sewa. Fis-79 irrid ikollok isem Qaddis biex tiġi Muhammad. Allura il-kappellan tani isem ieħor u tani John wara ismi. U jiena dak l-isem Nobodu mhux għax għandi xi ħaġa kontra l-isem John, imma l-fatt li qiegħed fuq il-fucking ID card tiegħi. Jiġifieri jiena mhux Kate Ellowl imma Kate John Ellowl. U dik kienet iċ-ċajta ta' bejn l-aħwa tiegħi u ħouti u ommi u missieri. U ħouti meta kienu jaqbdu miegħi kienu joqogħdu jgħidu li bit-tieni isem u ommi saftet qabel ma mietet ġifieri kienet toqgħod tiċċajta miegħi bit-tieni isem. U meta kienet tiċċajta miegħi anke kienet tkun qiegħda għandi d-dar kienet toqgħod tajjed li bih insomma. Di ħadd ma jafa din l-istorja, llum qed ngħidha l-ewwel darba ġifieri u di ħadd ma jafa din l-istorja. U di konna qegħdin ġo event partikolari, konna organizzat minn hawnhekk ġifieri minn Sajan kien organizzaħ.
U il-tajt ma dil-persona, ma din il-medium, u peress li naf kif tagħmel, rajta tħares hekk. U indunajt li hemm xi ħaġa hekk naqra. U għattela ġara. Għalt li il-momi ħallietna u għattela ejwa jien. Għalt li għaw jgħedda ta' jena ħankun onest miegħek. Kif għatlek l-ewwel, naqra hekk fuq dawn l-affarijiet. Bat għalt li kienet tħobb tiċċajta l-momi u għattela ejwa jien. Għalt li tajtlek bit-tieni isem. Ma għalt li x'inhu? Ma għalt li tajtlek bit-tieni isem tiegħek. Għalt li tajtlek bismek sħiħ. Li jennak il-ħin, ħankun onest miegħek. Kajjen, ma daf. Għadika kienet xi ħaġa li Inti ma tistax tispjega. Eżatt. Tistax tispjega. Għax jiena biss nafa, jiena u ħuti u. Mhux hekk mhux xi ħaġa open. Le, il-mara tiegħi tafa, il-mara tiegħi u anke t-tifla xi ċċajtaw miegħi għadhom sal-lum jiċċajtaw miegħi. Fimt? Ma ġifieri jiċċajta ta' bejnietna qatt ma ħarġet barra mill-dik familjari. Fimt ġieri ma tafx tispjegahom dawn l-affarijiet. Sabiħa, ma xi ħaġa sabiħa, x'tħossok connected magħhom. Xi ħaġa sabiħa jekk taħseb. Ikun hemm min jirribatti li huma mhux huma jiġu. Jien hekk ngħid. Jiena ngħid li it's an entity li hija trickster. Istra, Ija. Jien nażel li ma nemminix dik. Ma li nażel li ma nemminix, ħanajlek Lara mbagħad narġa' naqa' fuq il-punt fejn ħanaħseb u ħanejx bil-fidi. Jiena l-fidi fidi le. Mistra? No. Trid spjegazzjoni. Fidi waħda biss għandi, fija nnifsi. Fidi fija nnifsi biss għandi, jekk inkun f'sikti. Imma mbagħad jekk ħanerġgħu naqbduha fuq law of attraction, rid ikollok il-fejt. Hemmhekk orrajt, imma mhux jiena qed nagħmilha. Jiena qed nattiva. Inti law of attraction jiena kif naraħħa jien biex taħdem. You said the intention. Temmen li tiġa saret u titkellem fil-preżent. U titkellem fil-preżent li daqs kieku hija attiva. Eżatt. Imma mhux fidi dik. Fidi fija nnifsi imma. Mhux qed nitkellem fuq xi ħaġa fl-intenzjoni tiegħi hija li jiena naf li ħad tiġri. Jiena tant jiena nimmanifesta jien personali, nis ma jemnunix, ma jiena nimmanifesta. Jiena dak li ngħid ġeneralment jiġri. Għax issa bat-ritmu tagħha drajta you mastered it. Dik il-kelma you mastered it. Fimt? U biex tiġrilek biex taħdem, irid ikollok il-fidi fik innifsek li inti ħadd immanifesta. U tajjeb illi tajt jiena nimmanifesta. You said the intention, affirmation. Affirmations. Li nemmen ħafna bihom, għax inti you start vibrating, you start putting out that frequency. Iva. Aħna transceivers, transmitters u radio receivers. Ekku. Fimt, ġiri, aħna nirċievu u nibatu sinjali. Ekku. Kemminna vera. Ma hemm ħafna xi tgħid dan huwa suġġett illi. Le ma tiqafx ta. Ma tispiċċaqx. Però naħseb illi inti dik li qaltlek journal importanti. I do it. Għax mill-fil li ħadd. Insomma jiena ħanitlaq minnaw bl-idea li jekk inkun qed noħlom, ħanitlaq lura. Ejja ntelaq lura provaħħa. Jien naf nagħmel inducing tagħha dik, lucid dreaming. Ma rridx ngħidha. Prova ta' ma rnex. Mbagħad ngħidilek wara. Okay. Issa ngħidilek wara x'ma rridx. Nalqgħu hawnhekk x'taħseb? Vera ħadd gost. Proset. Ħafna. Proset. Thank you ħafna tal-li ġejt. Thank you intom tal-istedina. Diskorsa ta' tajba jien għandu ngħid mit-telefonata tal-bir għandu ngħid li kienet tkun tajba. Nittamaw. Mela. Nittamaw.